Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Lamb Brand, Novi, Valio, Le Naturelle, Olitalia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Nilqakom għal program speċjali l-lum program fejn il-lum sa nkun qed nagħmel il-Figolli għalikom mod speċjali. Il-lum kif idin taraw ftit preparazzjonijiet idejat speċjalment fuq it-tema Maltija. Ovvjament il-Figolli huma Maltin, imma llum jien għamil ftit disinji nara abbinati aktar mat-tema Maltija. Bħal madum Malti għandna l-luzzu, il-madum Malti hawnhekk is-salib Malti u ftit affarijiet bħal bitzilla, il-qlub, insomma naraw kollox waqt il-programm. Riċetta tiegħi ħafna nies jagħmluha Malta, eluf ta' nies jagħmluha minn sena l-ora, u llum se nerġa' ntikom ir-riċetta bażiċi u għandi ftit twist naqra idejat differenti għal dawn il-nies bħallhom li jħobbu iktar il-pistachio, iċ-chocolate. Insomma, nibdew riċetta oriġinali tiegħi tal-Figolli. Isibuha wkoll fuq il-Facebook page tagħna u l-website aceline.media. Hemmhekk issibu ir-riċetta gluten-free għal min huwa gluten intolerant. Tinsewx aceline.media u ffittxu il-Figolli ta' Manuel, il-Figolli tiegħi. Mela ħanibdew hawnhekk jien dejjem nuża il-food processor. Issa jien ir-riċetta bażiċi hija hekk. Kilo plain flour, għandna 2 kuċċarini baking powder, 450 gramma butir, għandna 300 gramma icing sugar, zokkor fin. Mbagħad inżidu l-isfra ta' 6 bajdiet u għandna l-meraq ta' 2 larinġiet skont kemm huma kbar, ħanidu bejn 1 u 2. Kif ukoll għandna l-qoxra maħkuka ta' 2 lommijiet u 2 larinġiet. Ħanibdew għalġu din il-food processor ħanagħmel nofs ir-riċetta, vudri ħanżid hawnhekk għandi ftit butir hawnhekk. Għandna bżonn 225 gramma. 225, jien diġà għandi 25 gramm hemmhekk u ħanżid 200 gramma. U għodu attenti għax mhux il-butir kollu huwa l-istess qies. Eżempju dan qed nuża llum għandu 200 gramma, għalhekk żidna dik il-biċċa hemmhekk. Mela nfakkarkom illum sa nkun qed nagħmel nofs ir-riċetta għax din hija r-riċetta li toqgħod ġo din il-food processor. Hekk għandkom food processor jien vera nħobb nuża il-food processor biex nagħmel l-aġina. Mela hawnhekk dieħlet ovvjament għandna 500 gramma għax nofs riċetta. Għandna bżonn darba nofs riċetta kuċċarina waħda baking powder. Kultant il-kuċċarina ma tidħolx hawn ġew. Issa ħanżid iż-żests, il-qoxra maħkuka ta' 2 larinġiet u 2 lommijiet. Dawk importanti ħafna għat-toma. U ħanżid ukoll għandi kuċċarina vanilla extract. U kull ma sa nagħmlu nibblizzjawhom flimkien. Mela, kif għadilkom inħobb nuża l-food processor, ir-raġuni huwa dan. Il-food processor jiena għalija peress li mhux qed tmiss il-butir sobajk u ma ddewbux, l-aġina vera tiġi tajba. U bir-riċetta tiegħi għandek kollox ta' qies biex l-aġina tiġik perfetta. Mela hawnhekk qegħdin nagħmlu l-rubbing in method. Il-butir, għandna il-butir, il-baking powder, iż-żess u l-vanilla. Issa għar-riċetta tiegħi ħanżid issa nofs it-zokkor, nofs l-icing sugar, vuri hawnhekk għandna 150 gramma. U għandna bżonn inżidu l-bajt. Issa ħanisbarazza dawn minn nofs. Issa bajt għal din ir-riċetta nużaw 6 bajdiet. L-isfra jmorru ġol aġina u l-abjad imur ġol mili tan-nofs, il-filling biex niftehmu. Mela jiena hawnhekk ħanuża 3 għax nofs ir-riċetta. Mela ħanżomm l-abjad hawnhekk, whoops, u ħanitfa' l-isfra hemmhekk. Mela 1, mela 3 bajdiet, l-isfra ta' 3 bajdiet. 2. Issa wkoll għandna il-mera
tal-larinġ. Ħanimsaħ waħda jdejja. Mela, għal din ir-riċetta għandek bżonn isu bej wieħed jew tnejn il-meraq tal-larinġ. Issa il-larinġ ġili jkun kbir, ġili jkun żgħir. Bħalissa jien qed insib larinġ żgħir, so fil-verità ħankun qed nuża il-meraq ta' żewġ larinġiet. Issa li rridu nagħmlu ngħinu il-magna, ħannitfa' mhux il-meraq kollu imma nofsu u ħanibda nibblizzja. Ma nfakkarkom għandna l-isfar biss ġol magna, mhux l-abjad ukoll. Issa, l-aġina tkun lesta meta ovvjament tirrombla f'ballun hawnhekk ġol food processor. Issa nagħmel ħanżid ftit iktar minn dak il-meraq hawnhekk fil-qiegħ u ħankun qed nibblizzja b'udi pals. U ħanagħmel hekk kara. U hawnhekk qegħdin taraw l-aġina lesta. Sempliċi. Il-mod kif tagħmlu l-aġina bil-food processor, ir-riċetta tiegħi l-aġina tkun ftit radba. Ir-raġuni għadin, irridu nitfgħu ġol fridge għal 15-il minuta jew nofs siegħa. Meta nagħmlu tip ta' aġina kemm savory kif ukoll ħelwa, importanti li din riċetta nagħmluha ftit ġol fridge. U jien fil-fatt hekk se nagħmel, ħanlaqgħat ftit il-bowl u noħroġ l-aġina u nipprepara biex nagħmlu l-mili. Lura hawnhekk fejn l-aġina daħlet ġol fridge u sa nagħmlu il-mili. Eżda jien se nkun qed nagħmel il-mili bil-lews pur, il-lews biss. Illum il-ġurnata tista' tagħmlu bil-pistachio u tomid differenti. Ħanispjegalkom kif, imma jien ħanagħmlu bil-lews pur. Issa again, ir-riċetta issa nagħmel issa hija nofs ir-riċetta, mela jien hawnhekk għandi 100 gramma lews, ħanżid 300 gramm oħra, vurdiri total ta' 400 gramma lews pur. Importanti li użaw lews pur u mhux substitute. Issa jien fil-Figolli inħobb nuża il-vanilla essence, il-larinġ bħala xhur, il-lumi u l-vanilla essence. Ma nħobbx nitfa' l-assenza tal-lews. Aw min iħobba jien le. Għandi kuċċarina vanilla, għandi il-qoxra maħkuka ta' żewġ lummijiet u għandi wkoll l-icing sugar. L-icing sugar huwa 320 gramma. Again, nofs ir-riċetta. Iżda tiftakar fl-aġina użajna l-isfra, hawnhekk se nkunu qegħdin nużaw l-abjad tal-bajt biex nagħdu. Issa li se nagħmel huwa dan. L-ewwel se nħawwad dawn flimkien biex it-sokkor, il-lews u l-xhur jitlu flimkien u mbagħad inżid l-abjad tal-bajt. Issa għal min irid ibiddel it-toma vurdieri tista' tagħmlu bil-pistachio. Inħobb nagħmel nofs pistachio u nofs lews. Issa l-pistachio tixtrih jew imqaxxar jew tqaxxru inti u titfgħu ġol food processor biex jiġi ground bħal lews pur imqatta'. Tagħmilx 100% pistachio apparti li l-prezz jitlalik ħafna iktar għoli. Jien inħobb nagħmel nofs pistachio u nofs lews. Ħanurikom iktar tard għax għandi waħda lesta. Mela nistgħu nagħmlu lews u pistachio imħallat. Issa, dejjem għamel pali jara li qed nagħmel naqra spazju għaw isfel fil-magna ħalli li l-abjad tal-bajt jidħol hemmhekk. Ħanitfa' mhux il-bajt kollu, ftit inqas. Mela hawnhekk kellna 3 abjad tal-bajt. U rridu nġibu issa marzipan pastarjali. Emmi. U dik hija taħlita lesta. Tista' tkun aktar sempliċi minn hekk kara. Il-mili, il-lews għal-Figolli. Perfett, ħanneħja minn ġol magna u nipprepara biex nagħmlu l-Figolli flimkien. U hawnhekk aħna lesti biex nibdew niftu l-aġina u l-mili tal-Figolli. Ħint ieħor, l-aġina qatt ma rik narakom ta' aġina hekk, bħala aġina ta' torti. Le, iġġibuha kollha chewy, isa chewing gum. Inqas li tmissa aħjar. Għalhekk użajt il-food processor biex ma mmistix ħafna, u mbagħad hekk noqgħod naġġina hekk inġibhom taf.
Ok, mela, importanti. Niftu u dejjem inresqu l-għaġina. Indawruha. Għaliex? Biex ma teħilx. Qed tara kemm soft, kemm smooth. Issa ġili għattuli ma Manuel titfarrakli, Manuel, ma nafx għalfejn qed tagħmel lijek. Ir-riċetta rajtuni nagħmilha qudiemkom. Ekki tkun għadha naqra xotta meta tkun qed iddawwara ġol magna. Żidilha naqra iktar larinġ jew naqra ilma. Użaw naqra moħħkom. Issa, biex nagħmlu l-figolli għandna bżonn il-famuż figolli cutters, il-forum. Mela aħna ħanagħmlu hekk ara. Jien hawnhekk għandi il-trays. Għal kull figolla rridu naqtaw żewġ biċċiet għaġina, waħda l fuq u waħda għal isfel. Mela, jien ħanagħmel dikem u ħanagħmel oħraw. Issa jien għandi ftit mili tal-pistachio lest u għandna ovvjament il-mili li għadna kif għamilna u ħanarikom żewġ affarijiet differenti. Issa, dawn taqtaħħom ħoxnin u irqaq kemm tridu fil-verità, imma importanti li iktar li tħaxxen l-għaġina u inqas tagħmel mili, iktar sa tkun għaġina weħida. So l-idea bħala rul huwa li l-għaġina tkun naqra inqas ħoxna mill-mili, okay? Jien sa naqta' hawnhekk qalb. Ħalli inti meta tikdimha issib ħafna lews. Mela, iftakru ħanaqtaw bixtejn għal kull forma, waħda l fuq u waħda l isfel. U jien ħanżomm dik hemmhekk. Issa l-għaġina li tifdal u nerġgħu nużawha, again mhux noqogħdu naġnu hekk fuq il-mejda x'inġibuha taf. Le, nagħmlu hekk, eżempju, naqbdu biċ-ċoħra u nitfawha fuqha u nafġuha flimkien. Importanti qatt ma toqgħod taħdem l-għaġina. Issa, irridu nagħmlu l-mili. Dan huwa l-mili li għamilna ftit minuti ilu. Issa l-mili jinħobb niftaħha mhux fuq it-tqiq imma l-icing sugar. U jien hawnhekk għandi ftit icing sugar. Ovvjament din għandha zokkor. U hawnhekk ġibtilkom bil-lest il-bieraħ għamilt naqra tal-pistachio. U hawnhekk qegħdin naraw il-mili tal-pistachio iktar skur, iktar ħadrani, dan huwa nofs pistachio u nofs lews. Okay? Issa l-għaġina tistgħu tippreparaw mill-lum għal għada importanti hekk sa żommuha fil-friġġ li jintkom toħorġuha minn ġol friġġ siegħa qabel tridu tużawha għax inkella sa tkun ibsa wiss. Mela jien hawnhekk għandi l-mili. Ftit icing sugar fuq il-mejda, ftit icing sugar fuqha u nibdew niftħu. Again, nibqgħu ndawru ħalli ma teħilx mal-mejda. Okay? Is-sawmi meta jagħmel it-taħlita tiegħu iħobb jitfala ftit biċċiet il-frak tan-nuts. Tistgħu din hija r-riċetta tiegħi bażiċi, tistgħu tagħmlu li tridu, okay? Hekk tridu qabel tibdew tirrumblawha stajt tfajtu biċċiet tal-lews. Naf min jagħmel anki konfettura. Ħanaqbad l-istess cutter u ħanaqta' il-forma. Tajjeb? Okay. Ħanabdu pinsel u ħanxarbu l-għaġina. Indelkuha ftit b'naqra ilma. Mhux ħafna. Just biex dak il-lews jeħel magħha. Issa jien qed nagħmel figolli żgħar illum. Issa ħanurikom eżatti x'qegħdin nagħmlu. Mela, għandna layer għaġina u layer lews. Issa li rridu nagħmlu biex inkomplu nerġgħu nxarbu. Ħanxarrab waħda. Nerġgħu naqbdu biċċa minn l-għaġina. Tiftakar, kellna tnejn. U din kull ma rridu nagħmluha fuq u nafsu ftit. Inħobb nafas ftit u nkabbara ftit. Jgħidu li ngħid ftit ħafna drabi u naħseb vera ngħidha ħafna. Mela dik hija il-figolla hemmhekk Marija. Issa bħalissa u craze biċ-ċikkolata chocolate spread. U nixtieq norikom xi ħaġa oħra. Mela, hekk tridu tistgħu tagħmlu chocolate spread weħida imma l-figolla tinfetaħlek naqra, so l-idea tiegħu huwa dan. Għamel ftit lews, okay, u mbagħad aqbad iċ-chocolate spread.
U da chocolate spread li rridu nagħmluha fin-nofs. Mela mhux se ndaħħalha sat-tarf, fin-nofs biss u ħanurikom kollox. Issa ħanaqbad il-pinsel u ħandellek it-tarf tal-lews. Importanti li nissiġillawha sew. Okay? Ħannaqbad din, issa din irridu nagħmlu inkabruha ftit. Peress li hemm iċ-chocolate spread, l-aġina sa tkun ftit żgħira u kull ma rridu nagħmlu inwaħħlu. Nagħlquha sew u hemmhekk għal min iħobb iċ-chocolate spread għandna l-figolla bit-chocolate spread. Importanti nissiġillawha sew fil-ġenb. Ħanurikom ftit mill-pistachio. Il-pistachio jiġi eżatti l-istess. Nerġa' ngħidilkom din hija taħlita ta' nofs lews u nofs pistachio. L-insib jien hija din. Peress li jien inqatta' il-pistachio jien stess għax dak ma tixtrix frak. Jista' jkun ftit iktar oħxon mill-ground almonds. So jista' jkun li tiġik naqra iktar soft. Din ġiet perfetta. Għala l-istess, nagħmlu għal-pistachio, naqbdu din, naqtawa. Jien verament inħobb il-mili tal-pistachio tiftakru l-għadam ta' Novembru, l-għadam tal-Mejtin, is-sena li għaddiet, jien għamilthom bit-taħlita tal-lews u pistachio u ntoġbu ħafna. Lajt ħafna kummenti sbieħ. Din tmur fuqha, nerġa' nxarbu u nġibu l-aġina u dik hija lesta. Din għal fuq il-wiċċ. Nafġu sew. U dawk huma il-figolli lesti. Irridu ndaħluhom ġol forn 180 grad Celsius, mhux 200, 180 grad Celsius. Il-figolli żgħar idhom jisu 25 minuta, 30 minuta. Skont kemm ikunu kbar, iktar jieħdulek ħin. Hekk tagħmel xi figolla kbira, eżempju bħala hawnhekk, kelli dal-fenek. Il-fenek press li kien kbir ħafna, jista' jkun li jdumlok xi 35 minuta. Once li toħorġu minn ġol forn, oqgħodu attenti ilbu l-figolla fuq dixxi ħorċat, ħalli inti tista' tara l-qiegħ. Jista' jkun il-qiegħ ikun ftit għadu nej, jista' jkun erġa' għamilha fuq it-tray bil-maqlub u daħħalha l-5 minuti. Dawn sejrin ġol forn u niġu biex nagħlqu l-programm tal-lum. U hawnhekk għandna lesti biex nagħlqu l-programm tal-lum, il-programm tal-Figolli. Nisper li fimtu eżatti kif nistgħu nagħmlu l-Figolli. Eluf ta' Maltin u għawċin jagħmlu riċetta tiegħi minn sena l-oħra. Infakkarkom li sibu riċetta fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel, kif ukoll il-website aceline.media. Fitxu il-Figolli ta' Manuel, il-Figolli tiegħi. Issibu wkoll il-riċetta gluten free. Jien nerġa' nintaqa' magħkom bħallum ġimgħa fejn se nkunu qegħdin inżejnu il-Figolli. Nintaqgħu. Ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Lamb Brand, Novi, Valio, Le Naturelle, Olitalia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.